20 uffiċjal Malti tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili waslu lura f'pajjiżna wara li kontribwew fil-ħidma ta' tifi tan-nar li ddomina bosta reġjuni tal-Greċja fejn spiċċaw jenqerdu ħafna djar u anke lukandi. One News tkellem ma' Frederick Samut, uffiċjal kap tas-salvataġġ li ddeskriva din l-esperjenza bħala waħda tajba ħafna minkejja r-riski u l-perikli li ġabet magħha. Kienu 15 il-ġurnata impenjattiva ħafna, ma ħdimna mal-kollegi Griegi taħt program tal-Unjoni Ewropea jismu Prepositioning fej pumpiera minn madwar l-Ewropa imorru jgħinu pajjiżi li jitolbu minħabba x-xogħol kbir li jkollhom. Samut qal li meta kienu hemmhekk issejħu biex jitfu diversi nirien fil-foresti b'tipografija differenti fejn kellhom anke l-għajnuna tal-ajruplani. Hemmhekk once li dieħel ġo post kollu siġar, ma tkunx taf jekk in-naru xiegħed warajk, ma tkunx taf jekk in-naru xtiela minn x'imkien ieħor. Peress li hemm ħafna oljiet ir-riħ jinbidel f'daqqa, allura importanti t-teamwork li jkun hemm wieħed għassa, apparti wieħed għassa jkun hemm oħrajn qegħdin jiċċekkjaw għax f'kemm li ngħidlek tista' tkun f'ċirku ta' nar u tista' tinqabad hemmhekk. Frederick tem jgħid li bis-saħħa tat-taħriġ u l-esperjenzi kollha tagħhom irnexxielhom jirritornaw Malta b'wiċċ il-ġid. Għalilna wkoll li f'esperjenzi u sfidi bħal dawn l-aktar valuri importanti huma t-teamwork u l-komunikazzjoni u li hu proprju għalhekk li rnexxielhom jelbu l-isfidi li ġew wiċċ imbuċċ magħhom waqt li kienu l-Greċja.